Il-Gvern għadu mingħajr idea dwar meta pajjiżna se jitneħħa mill-Grey List tal-Financial Action Task Force u filwaqt li l-Botswana u l-Mauritius irnexxielhom jikkonvinċu lill-FATF biex ma jibqgħux f'din il-lista, il-Gvern Laburista ta' Robert Abela għadu ma irnexxilux ikun konvinċenti u joħroġ lil pajjiżna minn din il-Grey List. Dwar dan staqsejna lill-Ministru Byron Camilleri li huwa Ministru fl-istess kabinet ma' Clyde Caruana illi kien ammetta li pajjiżna diġà beda jħoss id-daqqa li qed iġib magħha l-lista l-griża. Id-deċiżjoni tal-FATF fuq pajjiżna kienet waħda pjuttost reċenti, però madankollu fl-aħħar sigħat rajna kummenti mill-FATF stess illi qed jgħidu li pajjiżna qed jagħmel progress. Madankollu bqajna mingħajr data ta' meta l-Gvern qed jippjana li pajjiżna ma jibqax fuq din il-lista. Kien hemm l-aħbar li ħareġ xi ftit ta' progress, forsi ngħatajna update ta' jekk hemm xi data partikolari li nistennew li noħorġu mill-Grey List. L-FATF marru on record jgħidu ċarrutanti li pajjiżna qed jagħmel progress, aħna nibqgħu kommessi li nibqgħu naħdmu anke bisħab mal-FATF sabiex naraw li pajjiżna u riformi kollha li hemm bżonn għal pajjiżna jibqgħu jsiru. Il-Botswana u l-Mauritius ħarġu mill-Grey List, iżda il-Gvern jibqa' ma jagħtix data dwar meta pajjiżna se jirnexxielu jagħmel l-istess b'kuntrast ċar ma' dak li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista. Data m'hemmx, ġifieri tajt forsi xahar ieħor, xahrejn, tlieta għandna ċans noħorġu, m'għandniex data. Dik hija l-mistoqsija ġifieri jekk hemmx data. Aħna nibqgħu kommessi illi nibqgħu nagħmlu riformi kollha li hemm bżonn għal pajjiżna. Il-lista l-kriża diġà bdiet ħalli effetti li jistgħu jkunu devastanti għall-ekonomija ta' pajjiżna fejn fl-aħħar jiem rajna kif minn sħarriġ li għamlet id-ditta internazzjonali EY ħareġ ċar li Malta m'għadix attrajenti għall-investiment barrani propju minħabba l-Grey Listing.